Il-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel ikkundannat b'mod mill-aktar aħrax lill-Ministru tas-Saħħa Ġotjena Bela illi tella l-qorti lill-infermieri tal-Cat Suite propju lejliet l-ewwel tas-sena l-ġdida. Fi stqarrija l-MUMN ikkundannat in-nuqqas ta' rispett, id-double standards u anka l-falsità tal-Ministru Ġotjena Bela illi tella lill-istess Union il-qorti għaliex ipproteġiet id-dritt għal-lif tal-infermieri li jaħdmu fil-Cat Suite. Skont l-istqarrija, Ġotjena Bela flimkien ma' 3 avukati li jitħallsu sew mit-taxxi tal-poplu u ċoe mit-taxxi tal-membri tal-MUMN argumenta b'qawwa kontra l-infermieri tal-Cat Suite li kienu mċaħda mill-lif mogħtija lilhom bil-liġi. Fil-qorti, dawn l-avukati argumentaw illi kien hemm numru ta' każijiet li ma kienux ta' emerġenza iżda skedati li kienu jinvolvu testijiet importanti għas-saħħa tal-qalb u li allegatament mingħajr dawn il-proċeduri żdiet iċ-ċans li dawn il-pazjenti jmutu jew ikollhom attakk tal-qalb fost l-oħrajn. Madankollu, l-infermieri li jaħdmu fil-Cat Suite tkellmu mal-MUMN u spjegaw li kienu minn tal-inqas 5 il-listi ta' proċeduri skedati li kienu sospiżi bejn l-24 ta' Diċembru u l-4 ta' Jannar sabiex it-tobba jkunu jistgħu jgawdu żmien il-festi flimkien mal-familja u kienu biss il-proċeduri ta' emerġenza illi saru f'dan il-perjodu. Fl-istqarrija, l-MUMN iddikjarat illi fl-24 u fis-26 ta' Diċembru l-ebda lista ta' proċeduri skedati u li għalihom iridu jiġu l-pazjenti mid-dar ma saru. Fjum il-miliet fit-28 ta' Diċembru u anka fl-ewwel jum tas-sena ma saru l-ebda proċeduri għaliex huma jiem ta' festa u anka ħdud. Fis-27 ta' Diċembru l-ebda proċeduri ma kienu pjanati u dawk illi saru minn ħaddiema oħra f'dan il-qasam fil-waqt li bejn id-29 ta' Diċembru u lejliet l-ewwel tas-sena ma saru l-ebda proċeduri. Huwa proprju għalhekk li l-MUMN fil-waqt li ddikjarat li t-tobba wkoll għandhom id-dritt li jieħdu l-lif tagħhom ikkundannat id-double standards tal-Ministru u l-ipokrezija tiegħu fil-konfront tal-infermieri fejn staqsiet jekk il-Ministru kienx sa jieħu lil dawn il-konsulenti tal-qalb il-qorti għaliex issospendew minn tal-inqas 5 listi ta' proċeduri skedati. L-MUMN spjegat li l-infermieri tieħdu l-qorti wara li talbu li jingħataw aċċess għal-lif mingħajr ma jsibu min jaħdem minn flokhom anke meta dan qatt ma ffettwa l-listi tal-proċeduri. Il-Union tenniet li s-sigurtà tal-pazjent ma għandix tintuża bħala arma kontra l-infermiera illi mu qed jitolbu xejn speċjali għajr il-lif li huwa tagħhom bid-dritt.